imna l-attieħda din il-deċizjoni għax kiekun kien ħajkunaw ħafna soċjetajiet u ħafna kumitati u ħafna għadiet li kien se jkollhom problemi finanzjarji kbar ġew il-festa tis-sena, inkluż il-Knisja nfisha. Kienet l-aħjar deċiżjoni naħseb jiena fiċ-ċirkostanzi kif kienu għaddejjin għalkemm aħna ma kunniex konsultati. Kien l-adrenalina għaddej x'kanat inti għall-festa ta' billi ikollok programm ta' speċi imbagħad daqqa għadha jsib ħajt tela qudiemek. Le jiena naqbel miegħek perfettament, Mario, jiena li hija l-festi ta' ġewwa la darba se jiftu l-knejjes. Il-festi ta' ġewwa mis-som sar. Għawa ċan l-bira biex jaraw il-loptanna, issa minn fuq il-bjut. Jammurrux fit-toroq. Imma mill-lin segwu fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni, specialment Facebook, naħseb għawa ġbir għall-loptanna. Għafna min-nies ħajntafaw jorganizzaw il-barbecues fuq il-bjut u forsi jaraw xi ftit loptannar fil-viċinanzi fejn ikun qed tiġi organizzata l-festa. Għalija għadni ġifieri ma nafx fejn se nibda nagħti rasi letteralment mejda tal-qubbajt, ġifiri kull nar taħat flaxija, anka jekk ikun hemm iktar minn festa waħda, nipprova nlaħħahom kollha. La jgħaddi kollox il-festi jarġgħu jiġu għan-normal. Naħseb it-taħħitna iktar minn qabel, nkun waċċana iktar. Però l-entużjażmu tan-nies naħseb jiena se jkun xi ħaġa kbira s-sena tieħla wara sentejn ipattu ta' kollox sax timmaġina sajt jien x'inhu ġejda s-sajf mingħajr il-festa. Erġajna għal-programm ieħor nitkellmu ma, illum ħankun qegħdin nitkellmu fuq il-Festi Maltin. Bħalissa qed noqorbu lejn l-istaġun tas-sajf, u ħafna drabi l-istaġun tas-sajf iġib miegħu wkoll il-festi fl-ibliet u rħula Maltin u Awċin. Miegħi għandi l-Sur Mario Colero li huwa ċ-chairman tal-Kumitat Festi Esterni ta' Santa Venera, l-Sur Charles Saliba, il-President Soċjetà Filarmonika Pinto Band ta' San Bastian għall-Ormi, u l-Sur Mario Serafa li ġej mill-laqta tan-nar Santa Marija tal-Qrenti. Kif qed tħossukom li l-festi tħassu minħabba l-imxija tal-COVID-19, Mario Serafa? Kienet jisab ħażda għalina, għax inti filli jkollok dik l-adrenalina għaddej x'kanat inti għall-festa ta' filli jkollok programm ta' speċi imbagħad daqqa għadha jsib ħajt tela quddiemek. Ħażda inti filli tkun qed ippreparat. U fil-li ħabta u sattan għala l-inqala. Sur sali, bimtom bħala għada muzikali, f'affettwatkom il-COVID-19? Ħana, għedek, disappunt u kollu, kifet jgħajt Mario, fil-sens ta' inti kun bdejt itħajja fil-fatt taħna minn wara l-festa bdejna nħejju, għaj minn ta' naqra evaluation tal-festa li kun għaddiet, u mbagħad tibda tara kif se torganizza l-festa ta' din is-sena, fejn hemm tista' timmeljora, fejn hemm affarijiet li xtaqt tagħmilhom u forsi ma laħħaqthomx. Ukoll diġà bdejna b'diversi preparamenti, pereżempju għal dak li jirrigwarda l-kunċert sinfoniku ħa ngħidlek li nagħmlu qabel il-festa. Ovvjament diżappunt li mbagħad tajsek ikollok tipposponi kollox u tħassar naqra kollox, imma ovvjament fiċ-ċirkustanzi ma kienx hemm x'tagħmel. Mario Colero, tom innaħata kwa ovvjament l-armar miex xaħġa li issir jume qabel il-festa, kif affettwatkom il-COVID-19? Bħal soltu, għahna kif taddi il-festa u jidħol l-armar f-postu, normalment nihdu dik il-pawza ta' erbati kem kullħat timur il-vaganzi tijaw, u mal-ewel jibda xol, fil-fatt xol kien ġabeda, xol ta' ħjata, xol ta' sfumar, ġifiri fil-maħzen kien għaddej full speed, kiku l-affarijiet għadhom normali bħalissa diġà bdejna naħsbu biex jibda ħireġ bil-mod il-mod l-armar, tibda mill-Antarjo li ġbiri, imma sfortunatament kellu jaqaf kollox, però fuq kollox waqaf ukoll anke l-organizzazzjoni tal-attivitajiet. Aħna min jorganizza festa il-massimu tiegħu huwa minn wara lajt sa żmien il-festa biex jorganizza l-attivitajiet li jdaħħal il-fondi minnhom. U ovvjament din is-sena ma sar xejn u waqaf kollox. Qed issemmi l-fondi Mario, il-persuni li s-soltu jikkontribwixxu u jgħinu inqataw f'dan iż-żmien jew inkella xorta għadhom jaraw kif jagħtu dik in-naqra xi ħaġa sejra finanzjarja biex intom tkomplu għaddejjin. Le, min jagħtik id-donazzjonijiet xorta jtuhomlok imma il-maġġoranza tal-flus tidħol mill-organizzazzjoni tal-attivitajiet. Attivitajiet tal-massa fejn fihom tlaqqa n-nies taqqa l-helpers, il-partitarji tal-aqda tiegħek li daw jiġu l-iktar biex jgħinu lil-kumitat jorganizza l-festu
U ovvjament daw l-attivitajiet ma sarux xogħol, allura l-introjtu prattikament dak it-tip ta' introjtu ntilef kollu għu dis-sena, ibda minn żmien il-ġimgħa l-kbira, fejn hemmhekk fi żmien il-ġimgħa l-kbira bħalma jaf kulħadd isiru ħafna attivitajiet. Ma sejjer imbagħad ħanajtek il-warming up tal-festa li jkun qed isir bħal issa f'dan iż-żminijiet li prattikament intilef kollox. Charles, bil-tuba d-deċizjoni jitħassu l-festi ta' Malta u għawdex kolla, ġejtu konsultati ġar eżatti? Ifimni, aħna ma ġejniex konsultati, sirna nafu l-istess bħal ma sar jaf kulħadd, jiġifieri mill-mezzi mill-medja kollha. U to this extent anka għadda xi kumment simri ħarġet xi stqarrija laqda gażini tal-banda. Ovvjament, kif qed ngħidu, ġifieri ma tiġix ikkonsultat issib deċiżjoni ma wiċċek, però naħseb forsi waħed jistaqsi kienet l-aħjar deċiżjoni naħseb jiena fiċ-ċirkostanzi kif kienu għaddejjin għalkemm aħna ma konniex konsultati. Imma forsi l-affarijiet sa taw staru ħanajtek b'mod ieħor fejn ikollok naqra l-involviment tal-ta' daw kollha konċernati u d-deċiżjoni kienet tittieħed deċiżjoni globali ħanajtek bej kulħadd u jiġi deċiż affarijiet l-aħjar mod possibbli kif jistgħu jsiru l-affarijiet. Issa bdew jiċċarqu xi affarijiet, jiġifieri smajna anke Prim Ministru jgħid illi minn nhar il-ġimgħa li ġej l-affarijiet ħarġgħu jiġu għan-normal bin nies imorru lura x-xogħol anke ħibdew jiftħu l-bars u l-ġims, ovvjament tista' jkun hemm attività tal-massa. Tistennew li jista' jkun hemm xi kambjamenti? Forse xi kambjamenti jkun hemm żgur, però kif qed ngħidu, jiġifieri waħda mill-affarijiet li qaru fl-istqarrija Prim Ministru l-attività tal-massa mhux se jkunu jistgħu jsiru. U ovvjament il-festa hija dik l-attività li tolqot ħanajtek il-massa tan-nies u jiġifieri b'xi mod jew ieħor jekk isiru xi attivitajiet xorta aħna limitati bl-attivitajiet li jkunu qegħdin isiru. Jiġifieri dawn l-attivitajiet se jkunu fuq mod limitat ħafna. Ekku. Naf li gvern ħabbar skema li qed tgħid bħalissa lill-gażini tal-banet. Ovvjament il-laqdiet tal-armar u laqdiet tan-nar ma semmew imkien u naf li kien hemm xi oġġezzjonijiet. Mario għaw it-tnil intom, xi tgħidu fuq dan kollu? Jiena li ngħid fil-waqt li ħadd pjaċir ħafna meta smajt li ġew mejjuna l-gażini tal-banet għax hekk kux iraq u naf li l-gażini għandhom il-problemi tagħhom, però hawn perċessjoni ħażina li il-festi jiġu organizzati mill-banet biss bir-rispett kollu lej kulħadd. Il-festi jiġu organizzati minn ħafna qdiet li huma diversi, kull għaqda li tipparteċipa fil-festa qed tagħmel l-ispejjeż tagħha u qed tagħmel ix-xogħol tagħha. Allura meta jiena ħa nindirizza l-problemi li qed iħabtu l-organizzaturi tal-festi għandi mmur fuq kulħadd, mhux inkun selettiv. Unserraħ rasi għax dejt sezzjoni minn dawk li organizzaw il-festi u allura ngħidu l-festi ġew mejjuna. Min hawn festi li l-gażini tal-banet huma mistednin fil-festi. Jiġri jiġu organizzati kompletament minn komitat ta' festa. Hawnk ma' mar tan-nar li n-nar kollu jridu jieħdu ħsibu huma. Jiġri meta daw laqdiet ma jiġux mejjuna prattikament dik il-festa tkun jisa t-teġi diskriminata minn festi oħrajn li jiġu organizzati direttament mill-gażin tal-banda. Intom, Sur Zerafa, bħala tan-nar? Aħna bħala tan-nar, tista' tgħid li kull sena konna għajnuna, qiegħed minnha tal-gvern, jiġifieri kien hemm hemm skema li nieħdu jisum madwar dawk il-5,000 euro fis-sena, u s'issa għall-grazzi tal-Alla jaslu bihom nagħmlu proġetti l-aktar ta' sigurtà fil-kamra tan-nar, jiġifieri ninvestu iktar biex ikolna iktar safe fil-kamra tan-nar. U naqbel ma' dak li kienet jgħid sieħbi Mario, l-irħula u l-festi mhux kulħadd l-istess. Pereżempju, nista' tgħid li mill-min għall-ġewwa, il-gażini tal-banda, jorganizzaw il-festa kollha kemm hi. Jiġifieri aħna pereżempju s-soċjetà tagħna torganizza festa mill-lejsa żied. Issa mbagħad hawn irħul oħra kif qal Mario Valero mhux ma jkunux jorganizzaw il-festa kollox huma kulħadd ikun hemm l-għaddiet ikun hemm il-Kumitat tal-Festa li organizza l-Festa u mbagħad u anke jew ċerta parroċċi il-Kumitat tal-Festa jħallas lill-gażin tal-banda tal-li doqlu fil-festa. Aħna n-naħa tagħna dawk l-użanzi differenti, irrid nagħmlu kollox aħna jiġifieri dak kollu li jiġi fil-festa, irridu noħorġu flus għalih is-soċjetà mużikali. Waqaftu bħala xogħol ta' nar jew bqajtu għaddejjin? Le, bqajna għaddejjin. F'kamra tan-nar għall-bidu bdejna niddiskutu nara.
għax tara santendi. Imma f'kamra tan-nar dawn l-affarijiet kollha li qed nisimgħu issa tal-COVID, jiġifieri tas-saħħa tal-COVID, pereżempju self-distance maskli, li taħsel id-dej dawk kamra tan-nar qed tagħmelhom dejjem u kuljum mhux jiġifieri għax għawda l-kas tal-COVID, jiġifieri anki xi mdejn nisimgħu jgħidulna x'għandna nagħmlu bnedu daw hekk iridu nagħmlu aħna dejjem. Ma tistax tagħtilli ir-ritmu baqgħet kif kien, s'entendi. Jekk inti għażel tkun offru tagħmel ġurnata qabel xogħol ġejja l-festa, issa forsi fl-ġurnata tagħmel off-stanar eżempju dak ir-ritmu iktar kajman. Imma naħseb illi jiena deġa kien hemm inqata' biex niftehmu wkoll. Jiena ma minn ħadd aħjar pereżempju issa naħdmu fuq sentejn u taħdem bil-kalma. Anke forsi tkun trid tipprova xi affarijiet ġodda ikollok iktar ċans u iktar tagħmel maintenance. Daġet l-okkażjoni li nipprova tapprofitta minn dak mis-sitwazzjoni tal-mument u issa kieku taqbadu tiegħek. Imbagħad tiġi sena ddieħla jgħidu ħassir il-festa u trid tibda minn fejn kont tiġi jisek xorta. Imma in-nar li ħdimtu jista' ma jinħaraġ dis-sena u jinħaraq sena oħra jew ta' wara kif inhi biex xogħol. 100% in-nar jekk iżżommu f'post maħżun tajjeb fejn ma jkunx hemm humidajiet ma ħajġilu xejn. U di għaw mentalità, per esempio, anke nismaħom jgħidu, insomma, nisa setti għom dat ma jkunx ifhem ħafna, eżempju, għax jgħidu sħanat u mhux hekk, jiena għalija fl-opinjoni tiegħi iktar ibeżżam nissajjetti tax-xitwa milli sħana tas-sajf. Għax inti fis-sħana tas-sajf jekk inti jkun hemm temperatura li ċerta xogħol ma tagħmlux, ma tmissux u ma ħiġri xejn. Jiġifieri, per esempio, Santa Maria li niċċelebraw aħna fih 15 ta' Awwissu, tista' tgħid li s-sajf ikun wasal biex jgħaddi ta' kull sena. Ġifieri sħana hemm tkun qiegħda tkun waslet biex tispiċċa sħana. Charles, il-gażini tal-banet huma refuġu għal ħafna persuni, mhux speċjali anzjani, illi jiġu qattaw il-ġranet hemmhekk. X'effett ħalli fuq dawn il-persuni li sabu l-gażini magħluqin għal dawn l-aħħar tliet xhur biex ngħidu hekk? Ħa ngħidlek Steve, aħna primarjament da qajsu kien l-inkwittana biex ngħid hekk, jiġifieri aħna dejjem provajna naraw kif nistgħu nagħmlu biex dawk is-soċi, dawk l-anzjani li jgħisum speċi ta' kienu jsibu refuġu fil-gażin, naraw x'nippruvaw noħolqu biex għal inqas kif tqabattajt u ma jżommu l-ħajja attiva. Ovvjament il-gażin kien magħluq dawn ma setgħux jiffrekwentaw il-gażin, però tru il-mezzi ħanajtek tal-medja soċjali hawn li għandna. Provajna noħolqu pereżempju videos antiki li tfajnihom fuq il-paġna tal-Facebook tagħna biex dak li jkun seta jsegwi magħhom. Anke provajna pereżempju nhar ta' ħadd fil-għodu noħolqu programm ħanajtek ta' marċi antiki li dawn ikunu jistgħu jkomplu miegħu. Jiġifieri provajna noħolqu dawn l-attivitajiet biex dawn in-nies li forsi qed iħossuhom xi ftit depressati bħalissa. Qishekk tihom lok ta' xi ħaġa fejn jippruvaw jiżvugaw. Mhux sa tirreplejsja qatt il-gażin tal-banda di, jiġifieri il-moment li kienu jifrekwentaw il-gażin u jmur qattaw dik is-sija hemmhekk, imma lanqas tgħu tipprovdilhom xi ħaġa fejn jistgħu qattaw dik is-sija ħanajtek mudja ta' żmien. U mmur naqra lura fuq dak li kien qed jgħid Mario, ma rridux ninsew kif qal Mario fil-bidu anke fuq l-għajnuna finanzjarja ħanitkellem. Kif qal Mario fil-bidu, l-għajnuna finanzjarja bażikament tal dawk il-festi li jiġu fis-sajf tibda minn ftit qabel lajt ħanajtek u tibqa' sejra. Sakemm tasal il-festa, u ovvjament hemmhekk aħna konna l-bark ta' dħul tagħna. Nirringrazzjaw il-gvern li jiena forma ta' ftit għajnuna, però hemm xorta it-telf li għamilna, it-telf li ħanajtek sostnejna aħna kien konsiderevoli wkoll u jiġifieri. Imma nammettu l-festi huma l-mutur tas-sajf għall-ekonomija Maltija, Mario, x'taħseb inti? Bla dubju. Żgur huma l-festi prattikament kulħadd jiggwadanja minnhom jekk tara l-istrati fis-soċjetà kollha tip ta' ħwienet, nies li jagħmlu xogħlijiet differenti, mużiċisti, anything, fil-festa kulħadd b'xi mod tmissu l-festa u ddub. Issa fuq id-deċiżjoni li tieħdet l-ewwel staqsejt fuq id-deċiżjoni li tieħdet, jiena naħseb imnalla tieħdet din id-deċiżjoni għax kieku kien ħajkun hawn ħafna soċjetajiet. U ħafna kumitati u ħafna qdiet li kien se jkollhom problemi finanzjarji kbar biex jagħmlu l-festa dis-sena, inkluż il-Knisja nfisha. Għax irridu ma rridux ninsew li l-Knisja wkoll il-Knejjes ukoll il-parroċċi id-dħul tagħhom li jsir għall-festa ma sarx dis-sena, ġifieri kien se jkun hemm problemi kbar, għax dan
mhux imbilli torganizza festa, ta' ħafna min-nies jaħsbu li festa torganizza u barra bidda. Il-festa llum il-ġurnata jekk tikkunsidra biss l-insurances, permessi, għandek affarijiet li ma jidrux, aw minn għandu kirijiet ta' mħażel, jiġifieri it-ħaġoħra. Jekk tara dawk l-ispejjeż biss, ġa biżejjed biex tibda taqta' nifsek aħseb wara. Meta tibda tara li tagħmel manutenzjoni tar-mal, kull ħaġa li tagħmel hija flus. Veru l-volontarjat huwa b'saħħtu ħafna fil-festi u imnalla jkunu u jsir ħafna xogħol ta' volontarjat, imma mbagħad hemm ħafna affarijiet li titħallas il-flus għalihom. Kemm ħadkun faċli, Mario? Kemm ħadkun faċli għalikom, Mario u Charles li jaġa' ġibu lura l-volontiera? Il-volontier hemm għadhom. Ħafna mill-volontiera ħadmu mid-dar. ċertu xogħol ħadu id-dar u għamlu id-dar. Il-problemi meta jibdew l-attivitajiet tal-massa biex terġa' tibda tirranka u ddawar ir-rota bħal ma kienet qabel u għas-sena d-dieħ lissa. Le Stif, biex inkompli ma dak li qed jgħid Mario, fil-verità kif qed ngħidu l-volontieri hemm baqgħu. Unzit punt ma dak li qed jgħid Mario wkoll, apparti jiġifieri l-ispejjeż biex tiġbor l-ispejjeż għall-festa mhix ċajta torganizza l-festa, kulħadd jaf aħna l-kol nafu kemm tiswilna flus il-festa. Fis-sitwazzjonijiet li qegħdin fihom meta ħafna nies spiċċaw għandek ħadd ta' nies li spiċċaw bla xogħol, ta' kumpanija li naqsilhom ix-xogħol, mal inti ħajkollok il-wiċċ tmur fuq kumpanija u tgħidlu isma' tieni sponsor dak li kien sortu ma kienx isib problema li tiksponsera xi rota kienet qed iddur. Issa ħakkun aktar diffiċli biex din il-kumpanija biex tmur fuq kumpanija u tgħidlu isma' hemm sponsorjali xi ħaġa ħan organizza din l-attività. Ħakkun diffiċli bla dubju ta' xejn, jiġifieri ħa ngħidlek din laqtet l-ispettrum laqgħet il-kulħadd ħa ngħidlek jiġifieri. Il-foljet li kontu tagħmlu li toħorġu tippubblikaw tas-sang hawn min iġej magħhom dawk ħajsir Charles jew le? Le aħna minn naħa tal-gażin ħa ngħidlek u tal-organizzazzjonijiet tal-festa tagħna, ġifieri minn naħa tal-laqda tal-armar il-Kummissjoni Żaza Bastjaniżi u anke laqda tan-nar. Qisu ddeċidejna li dis-sena noħorġu xorta forma ta' fuljet, però jkun fuljet ridott. Jiġifieri mhux il-fuljet li konna noħorġu bir bħal ma joħroġ is-soltu ma joħroġ fuljet ridott sempliċement biex timmarka l-avveniment li s-soltu konna niċċelebraw il-festa li konna niċċelebraw jiġifieri. Mario Serra, aħna ngħidu. Sorry. Lej, jkun se ngħidlek li minnaħa tagħna aħna ħorġu ktieb. U daw mbagħad kull għaxar snin nillegawhom faċċiklu sħiħ. Allora biex nżommu dik għax nafu li hawn ħafna min jagħmilha, ħanħorġu ktieb ukoll, ħajkun verżjoni ridotta ovvjament, u tipprova kemm jista' jkun tillimi tal-ispejjeżu. Għax naf li jkun hemm ħafna wkoll li jirreklamaw fih huwa sors ta' fiqta. Ovvjament mhux se nibbażaw fuq ir-reklami għax bħal Marti għaj Charles mhux se tmur fuq il-kumpaniji wara dak li għaddew minnhom tgħidilhom isma' tieni sponsor, se jkun hemm min jiġi xorta jgħidlek għax ħaġa. Imma ma se nibbażaw fuq għax mbagħad wara kollox irid ikun hemm l-etika f'kollox bħall-affarijiet. Stif, biex inkompli ma dak li qed ngħid, bħalissa anke għalla tajjeb Mario, bħalissa ħa ngħidlek il-fokus tagħna irid ikun kif aħna ħan nimmitigaw l-ispejjeż li għandna u l-ispejjeż li ġib magħha l-festa u jiġifieri. U qed isemmu l-ispejjeż, pereżempju issa għandna l-permezz biex naħarqu lejl li tonar il-festa. Ngħidlek li permessi biss tqarreb l-elf euro biex tagħmilhom dawk il-jumejn, jiġifieri wieħed irid jikkonsidra ħafna ċerta. U għandek l-insurances Mario kollu. Għandek insurance, fire engine u permessi u convenience u hekk nikkalkulaw li tqarreb l-elf euro. Jiġifieri. Daw huma l-affarijiet li kont qed ngħid jien lin-nies qas jimmaġinawhom. Dat tip ta' spejjeż. Żgur hawn ħafna nies qas ikun qed jimmaġinaw. Mill-lima situazzjoni. Mario Zera, faħna najdu festa blanar mi festa xejn, ma dissen ħajkun la situazzjoni fejn ġew permessi li jena ta' nar, ma festa mhux se jkun hemm. Ma taħsib li ħadd titilfu mill-udjenza dis-sena? Ma nemminx, tajjen, naħseb illi għawa ċan kbira biex jaraw il-lob ta' nar, issa minn fuq il-bjut, imorrux fit-toroq, imma mill-li nsegwu fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni, speċjalment Facebook, naħseb għawa kbir. Għall-lob ta' nar, ġifieri, wieħed jgħid jistenna. Jiena naħseb dabħalna, speċjalment aħna li nħobbu l-lob ta' nar,
nkunna fil xi ħadd jaħraq fix-xitwa iktar kun qed tistenniħ. Aħseb bħalissa taf dil-sitwazzjoni li nsaqbu kemm iktar ħankunu mixtieqa biex naraw il-lob tan-nar. Semmejt illi top qajtu għaddejjin Mario Zerafa fix-xogħol tagħkom, waqdiet oħrajn għamlu l-istess bħalkom jew inkella waqfu fix-xogħlijiet tagħhom. Mhux kulħadd l-istess, tgħidli x'ħatad, pereżempju jekk kienu festi li kienu ċċelebraw ħajġu ċċelebrat f'daw iż-żmien, eżempju fil-bidu ta' Ġunju u fl-aħħar ta' Mejju, daw mill-armari rridu jiefu għax mbagħad hemm ċerta ħin, pereżempju, tasal biex tagħlaq, tgħid ħanieqa f'hemmhekk mela, mbagħad nagħlaq mis-sena d-dieħla. Issa dawk li kienu waslu biex jiċċelebraw il-festa, kienu waslu f'dak l-istat illi jgħalqu x-xogħol, allura naħseb iddeċidew li jiefu. Imma kien hawn mamma oħra żgur li baqgħu għaddejjin mingħajr dubju għax. Inti naħatana tisma' l-profi ġifieri fil-għaxija, inti tista' tipprova fid-disenja skwarta fil-għaxija mill-permiż allura qed nisimgħu nofta nar jinħaraq, ġifieri l-kmamar għadhom għaddejjin da jkunu qed jippruvaw. Intom ġejjin minn tliet oqsma differenti, hemm xi qasam partikolari li baqgħet aktar minn ieħor minħabba l-COVID-19 jew inkella minħabba l-festi mis-se jsiru? Jien naħseb kulħadd jom fl-istess baħarijat, ġifieri. L-istess bogħod ma' qegħdi. Hekk naħseb naħseb ġifieri kulħadd fl-istess il-maqijat. Aħna minn naħa tagħna nagħmlu kulta kull sena r-radju tal-komunità. Iddeċidejna wkoll nerġa' nagħmluh din is-sena. Għamilna ċerta s'issa restrizzjonijiet tas-sitwazzjoni kif tinsab bħalissa sa x'ħaġ rifa' wissu sa dak iż-żmien ma nafux. Pereżempju għamilna li DJs ikun hemm DJ fir-radio. Mbagħad wara jekk mhux jidħlu nies fuq jkun hemm programm rikordjat ħalli mbagħad jidħol DJ uħol ħalli jkun hemm dik il-gap mela DJ għala l-istudio naddaf mbagħad daħalli uħol waqt li ma jkun hemm ħadd. U għamilna wkoll s'issa illi ma jistax ikun hemm fl-istudio iktar minn persuna waħda sakemm ma jkunx tal-istess familja jkun wara jes eżempju. Ċerta restrizzjonijiet biex tevita kemm jista' jkun issa forsi sawwissu fawwissu għal grazzi talla jinbidlu iktar l-affarijiet u jkunu nistgħu nagħmlu restrizzjonijiet aħjar. U anke fej semmejt reklami, u jekk aħna niġbru reklami soltu. Din is-sena s'issa ddeċidejna illi dawk in-nies li tagħna r-reklami ta' kull sena dejjem kienu wara jissapportjawna ddeċidejna li nagħmluhom ir-riklam mingħajr nitolbuhom il-ħlas. Ħalli mbagħad jiġu fuqna forsi jgħidulna ħantikom xi ħaġa, ma aħna bħala radju ddeċidejna illi nagħmluhom ir-riklam mingħajr ma jtuna l-ħlas tagħhom. Mbagħad jekk dak jekk huma jħossu għandhom jtuna xi ħaġa, merħba bija dik dejjem. Qed issemmi d-DJs, issa ftakart li għamel daqsxejn ta' polemika anki għaliex f'parroċċa partikolari kien hemm li fil-Knisja tela fuq n-DJ do u nixtieret il-Knisja. Ma taħsbux li issa li jibdew jirrilaxxaw aktar l-affarijiet, jerħu l-affarijiet, jibdew ikun hemm anki min jgħawweġ l-affarijiet u jara kif jorganizza ħaġa u oħra vera ma forsi ma tkunx taħt il-kappa tas-soċjetà jew tal-aqda li tkun ġejjin. Minna, imma jippruvaw jorganizzaw xi tip ta' innaf xi marċ jew xi festin barra x'taħsbu dwar din, tikkummentaw. Jiddependi l-imħuq tan-nies kif jaħsbuha. Jiena nista' ngħid f'kemm inna f'dis-sitwazzjoni hawnhekk ġo Santa Venera ġifieri kien hawn matnax il-triq li kienu qed jorganizzaw l-street parties u n-nies fil-gallarijiet u fuq il-bjut. Jiċċelebraw, imma sakemm tiqpa fil-parametri tal-liġi u ta' dak li tippermett il-liġi, ma nara xejn ħażin, l-importanti li nobdu minn naħa tagħna bħala qdiet li aħna għandna l-ordni ħanajtek li ma norganizzaw xejn, żgur li ma naħsibx li l-gażini u l-kumitati se jorganizzaw xi ħaġa li ma tkunx skont il-liġi. Din hija xi ħaġa importanti ħafna li il-kumitati u l-gażini u minnu responsabbli jara li jkun responsabbli. Issa mbagħad jagħmlu terzi persuni kan hawn Malta għandna naqra immaġinazzjoni fertili aħna f'dal affarijiet, jiġifieri mal-ewwel li bdew inżidu kulħadd iżid naqra fuq li jagħmel ta' maġenbu. Steve, aħna pereżempju minn naħa tagħna dejjem qed nippruvaw f'dak kollu li norganizzaw tagħli torganizzaw issa f'dal ambjent. Però iva li xaħna suppost dil-ġimgħa, jiġifieri fil-5 ta' Ġunju, għandna n-organizzaw infakru jum it-twaqqif tas-soċjetà tagħna.
il-158 sena mitwaqqif tas-soċjetà tagħna. Ovvjament hemm norganizzaw xi ħaġa speċjali, sort norganizzaw ħanajtek kunċert bil-brass, ma ovvjament f'din sitwazzjoni ma jistax iġi organizzat kunċert, uridna naraw naqra x'nistgħu norganizzaw. F'dawn il-limiti, f'dawn ir-regolamenti li għandna, dejjem ħassejna li ħanajtek nieħdu qabel ma niddefinixxu xi ħaġa, ġifieri meta naħsbu xi ħaġa, immorru fuq is-supretendent tas-saħħa pubblika niċċekkjaw jekk hux permess li jiġi organizzat u nitilqu minn hemmhekk għax ovvjament limitata ħafna. Fil-verità id-darba ħan niċċelebraw ħanajtek u t-tiesa ħajkun hemm xi intervisti partikolari. U ħan il-lonċja u ħanajtek l-innu tal-banda b-mod ukoll virtuali l-indaq mil-bandisti tagħna. Jiġifieri ħanajtek within the limits ħanajtek titkun ħanajtek innovattiv ukollu. Tanna xi jgħidu x'is-soltu dejjem jiċċelebraw wara ħarqa tajba imorru jinkun daqsxejn ir-rivali jew inkella joħorġu jiċċelebraw kemm ħareġ tajjeb. Dak il-programm tagħna li jkunu ilhom jaħdmu dwar is-senat kollha kif ħajna xilkom tikkontrollaw il-partitarju Mario. Le ma naħsibx jiena naraw is-sitwazzjoni kif qed tkun, saw issu ħa nitkellmu fuq naħa tagħna baqa' u mbagħad timxi minn hemmhekk hu jiġifieri hemmhekk sa dak iż-żmien ma jkunx hemm ma tistax tlaqqa' nies daqqa mhux tipprova titiżhom in-nies jisimgħu ta' jekk itwassallhom messaġġ tgħidilhom isma' aħjar nogħdu daqsxejn lura. Jgħatu każ sah mbagħad mill-individu kif jaġixxi hu jien issa naraw forsi l-affarijiet qed nittama' illi sa dak iż-żmien s'issa naraw li mhix hemm fitrijiet tajba ġifieri sa xahrejn oħra. Nassumi li nkunu aggrezzi tal-li daqsxejn aħjar hu. Charles, s-soċjetà ovvjament l-aktar premessa tagħhom ix-xogħol tagħhom huwa t-talim tal-banda. Sar proprju f'dan iż-żmien li kontu baluqin it-talim tal-banda waqaf, għajtu għaddej b'xi mod? Le, din interessanti ħafna fil-verità, ħanajtek it-talim tal-banda baqa' għaddej u sar bira stess ħanajtek ovvjament baqa' għaddej mis-Sur Mastrijiet b'mod virtwali ma setgħux isir witch in witch. U sal-biraħ stess irċevejna messaġġi l-amministratriċi tal-iskola tal-mużika tagħna irċevet messaġġi minn diversi ġenituri jirringrazzjawha tal-li bqajna dejjem tal-proċess tal-li tfal baqgħu jitalmu tfal kellhom l-eżerċizzi ħanajtek partikolari biex ikunu jistgħu jippratikaw. U da kollu grazzi anke għas-Sur Mastrijiet u għall-alliema tagħna ġifieri. Li ħanajtek żammew dan il-kuntatt ma' tfal u baqgħu għaddejjem bit-talim tal-mużika. U anke minn hawnhekk ħanajtek nixtieq b'mod personali u f'isem is-soċjetà tagħna anke nirringrazzjhom ta' dal-impenn tagħhom. Mario Coleiro, dan ifisser li dis-sena minnhom se tarmaw xejn mill-armar tagħkom għal żmien il-festa jew inkella ħajkolkom iċ-ċans li tarmaw xorta waħda għax forsi jiġi l-ħsara fatt li ma toħorġux ċertu armar. Le, ħsara mhux se jiġrilu għax inti l-imħażen ta' jkunu merfuqajn fih matul is-sena huma mħażen li ma jiġrilux ħsara l-armar fih. Fuq l-armar fit-toroq din is-sena għadhom ma ħarġux eżattament regolamenti x'jista' jiġi armat. Fil-każ t'Għawdex pereżempju nafu li l-ordni ħarġet li jistgħu jintramaw il-pjazza tal-Knisja bil-Bandalori u dawl fil-pjazza biss. Issa s-sissa Malta għadna ma ntqalx eżatt x'jista' jsir armar, però mill-banda l-oħra dana jekk isir il-pellegrinaġġ biss dejjem jekk isir ikun b'dew isir. Ma naħsibx li hu valla pena tarmar raħal kollu dak l-armar kollu speċjalment l-injam bl-istatwi għal forsi sa tgħu nofs tliet sigħat l-iktar pellegrinaġġ. L-armar pratikament raħal aħna hekk għandna Santa Fe għandna 29 triq li tintrama bil-pavaljoni. Naħseb jiena tkun ġennata jekk niddeċidu li narmawhom kollha plus l-istatwi u l-armar. Jiġifieri xi ftit Bandalori fejn il-Knisja, it-triq tal-Knisja u pavaljoni nifhimha, imma l-qija tar-raħal naħseb jiena jkun naqra waħda seġerat, anke l-Knisja minn ġewwa, aħna neħdu ħsieb l-armar tal-Knisja wkoll. Il-Knisja wkoll hemm regolamenti x'jista' jintrama, għadhom ma ħarġux imma naf li tkunu hemmhekk, jiġifieri inutli tarma l-Knisja kollha bid-Damask
Met inti kull ma se tagħmel hija qudiesa waħda fil-għodu u pellegrinaġġ flaxija, ġifieri jridu jittieħed kollox in konsiderazzjoni. Mingħajr ma nkun daqshekk polemiku, jekk issir il-pellegrinaġġ f'post, għaliex m'għandux isir post ieħor jew għax ħareġ taw is-sew tal-għu li ma ħarġux. Taħsbu tista' tiġi dis-sitwazzjoni, Mario? Jiena. Jena dwar il-fest interni tal-Knisja ma qbilx assettament ma' regolamenti li ħarġu. Jena kienet ix-xewqa tiegħi naħseb ta' ħafna oħrajn li l-fest interni kellhom isiru mill-lej sa żed. Bl-inqas spejjeż possibbli għax din il-Knisja wkoll mhix tiġbor, s'entendi, ikun hemm orkestra barra l-orkestra fih ħafna nies u inti ma tistax tlaqa' ħafna nies tlaqa'. Ma tagħmilhomx imma t-tridijiet nistenna li kellhom jisiru fil-knisa, anke jekk il-knisa tkun bil-malu, biżgur ma jmorrux ħafna nies, imma jixandru fuq Facebook minn għandu r-radio jixandru fuq ir-radio. U xejn il-messaġġ tal-knisja ikun qed jitwassal iktar din is-sena, għax fi snin in-nies dis-sena mhux ħajkunu aljenati bil-festi esterni. U kontent nistenna li iktar ħankunu ħsiebna f'dak li qed jiġri fil-knisja, ġifieri seta' il-messaġġ tal-knisja twassal iktar. Issa kien hemm il-Knisja kellha ċans fejn tieħu okkażjoni u naħseb jiena ma twatiex, jiġifieri ma nistax nifhem x'inhi r-raġuni li l-ħadd fil-ħodu biss u fejn għandna l-festa liturġika biss, pereżempju aħna lanqas li aħna niltaqtu rendi Santa Marija u minn għandu Santa Marija oħra, ma minn m'għandux il-festa liturġika jew diġà għaddiet għalfejn m'għandux. L-opinjoni tiegħi dik għalfejn m'għandux jagħmel tridijiet. U t-tedew tal-għelli t-il-festa, insomma, il-komplament. Ma jista' jkun forsi għax tasal l-ewwel festa li kellna dis-sena tħassret, qed nirreferi għall-festa ta' San Giuseppe, allura biex ma jonħolqux polemiqi. Jien ma daw ir-regolamenti ħaġa qabel, jiġifieri sa deċiżjoni ttieħdet u San Giuseppe kien iżgħir ukoll. Ma nistax għax inti anke jkun hemm il-paniġirku għalfejn m'għandux isir il-paniġirku tal-festa eżempju. Da ma ġietx deċiża jekk jistgħu jiġu trasferiti min il-festa tiegħu għaddiet il-festa liturġika għaddiet diġà, qatt m'hemmx regolamenti ċari jistgħux la darba jibdew il-pellegrinaġġi jiġu trasferiti u jsiru. Għandna mhux fuq il-pellegrinaġġi biss nitkellmu ta' fuq il-festa. Le jiena naqbel miegħek perfettament, Mario, jiena li hija l-festi ta' ġewwa la darba se jiftu l-knejjes, il-festi ta' ġewwa mishom sar. Noqogħdu attenti veru imħabba spejjeż, għax ovvjament il-Knisja għandha l-ispejjeż tagħha u ma jsirux bil-pompa tas-solt u ma jim. 100%, 100%, 100%. Però tridijiet u translazzjoni ġol Knisja stess se tazzare, anke ma toħroġ barra. U l-qudisa l-kbira ta' fil-ħodu ma narraħix għalfej. Issa tagħmilha fil-malu. Issa tagħmilha fil-Malu, pereżempju jekk aħna ġew organizzata tal-Kwendiġina ta' Santa Marija, u kien hemm ġranet differenti, llum pereżempju l-għaddiet soċjali u għadha. Pereżempju la nfetħu l-Knisja ċerta minn nistajt illum ħanisid dan il-komitati biss, mela l-qudiesa jmorru l-komitati tar-raħal biss, ma jmorrux il-pubbliku. U l-oħrajn isegwuha kollha minn fuq il-mezzi soċjali kif għamilna fil-fatt fil-ġimgħa kbira. Il-ġimgħa kbira għandna nsegwu. Fuq il-mezzi soċjali, mhux tal-lieg biex nedru kollox, pereżempju kien hawn ċerta parroċċi li ramaw il-kameras fil-knejjes dawn l-istess nies li jieħdu sehem fil-gażin tal-banda biex niftehmu. Allura issa dija l-festa tiegħek m'għandekx. U jekk tagħmel jekk il-saċerdot jagħmel prietka mhux iwassal il-messaġġ reliġjuż ikun qiegħed ma naħsibx illi. Naħseb dija għandha tkun konsidrata u ħafna. Naqbel miegħek perfettament. Kull ġimgħa bosta kienu jmorru jduru, jisom il-verbi tal-qubbajta jduru, jduru minn festa l-oħra. Charles, forsi taf xi nies, forsi inti wieħed minnhom li jdur il-festi f'dan iż-żminijiet tas-sajf. Kif ħajmlew dan il-vojt? Le, fim li naqra, wieħed irid jara issa kif se jiżviluppaw l-affarijiet, però jiena naħseb ħafna min-nies ħajntafgħu jorganizzaw il-barbecues fuq il-bjut. U forsi jaraw xi ftitlob tan-nar fil-viċinanzi fejn ikun qed tiġi organizzata l-festa. Jew inkella jmorru anke qrib il-post fejn ikun ħajsir il-lob tan-nar jiġifieri. Però żgur ħakkum sitwazzjoni mhix normali u sitwazzjoni diffiċli għal dawn in-nies li ħanajtek bħalna ħanajtek li huma dilettanti u jmorru jduru l-festi f'dawn iż-żminijiet. Mario, għalija din jiġifieri ma naf fejn se nibda nagħti rasi issa,
literalment mejda tal-qubbajt, ġifiri kull nar ta' ħadd flaxija anke jekk ikun hemm iktar minn festa waħda, nipprova nlaħħaqhom kollha. Prattikament ma nafx x'se jiġri, jalla joħorġu l-pellegrinaġġi ħalli għall-inqas immorru dawk. Imma xorta ġifiri ma nistax nimmaġina sajf x'inhu ġejda s-sajf mingħajr il-festi. Qatt kien hemm sitwazzjonijiet Mario li festi ma sarux. Darba minnhom mhux il-festi fil-meta kienet ħakmet il-pesta lill-Malta fi żmien il-Gramma Su Kottoner kien ġar eżatt bħal ma ġara din id-darba. Għax kienet ftit qabel il-ġimgħa l-kbira kienu nagħlqu l-knejjes il-funzjonijiet tal-ġimgħa l-kbira ma sarux. Restrizzjonijiet kienu simili ħafna ta' dak li saru, distanza soċjali nies ma setgħu jitħaltu, b'differenza li dak iż-żmien min kien jikser ir-regolamenti kellhom il-pina tal-mewt, ġifieri. Però llum il-ġurnata. Ma kien hemm każi anke meta kien hemm l-epidemija tal-1813. L-istess festi ma sarux u ġew iżolati ħafna postijiet u anke fi żmien it-tieni gwerra dinija. Fi żmien it-tieni gwerra dinija l-festi fil-maġġoranza kbira tagħhom ma sarux. L-aħħar mistoqsija li kon kollha la jgħaddi kollox. Taħsbu li l-festi ħeġa u jiġu lura normal bħalma kienu s'issa jew ikella ħajkunu aktar ferverum żin-nies li joħorġu jiċċelebraw. Taħsbu. Charles, ibda. Le, jiena naħseb la jgħaddi kollox il-festi jerġgħu jiġu għan-normal. Iva ħajdumu naqra biex jirrankaw, naħseb minħabba kif semmejna qabel ovvjament il-kwestjoni tal-ispejjeż, però naħseb li jerġgħu jippikjaw iva, jerġgħu jiġu għan-normal. Kilban bini rrid is-sena dieħla nkun nistgħu ngawdu il-festi kif gawdejn jom ħanajtek minn dejjem s'issew. Mario Zerafa. M'għandix l-ebda dubju li jiġi kollox lura normal ta' n-nies mixtieqa, n-nies il-festi tħobbhom. Jiġifieri għaw eluf ta' nies jeħtesem fil-festi minn mod u minn ieħor. Nemmen illi m'għandix tkun problema, jekk hemm dawk il-problemi ta' finanzi kif semmew sħabi hawnhekk dan il-programm, imma għall-grazzja tal-la għandna neġgħu niġu lura għan-normal naħseb it-tsaħħitna iktar minn qabel għax nkun waċċana iktar. Mario, kolejro. Jiena naħseb mill-lat finanzjarju neħdu naqra sakemm tqum fuq saqajk għalkemm nemmen lil ġenerożità tan-nies tal-Maltin tant hija l-qalbhom il-festa li se jagħmlu minn kollox biex jaraw il-festa terġa' tqum fuq saqajha. Però l-entużjażmu tan-nies naħseb jiena se jkun xi ħaġa kbira s-sena d-dieħla wara sentej ipattu ta' kollox kif se jiġri wara kollox fil-ġimgħa l-kbira anke il-ġimgħa l-kbira għall-minu dilettant kien ħafna nies immissjawha. Garanzija li l-festi s-sena d-dieħla se jkunu ċċelebrati bil-kbir kullum kien. Għax il-Malti jħobbhom il-festi u għalhekk nerġgħu nibdew jekk il-bambini rejt niċċelebraw dak li hu tant għall-qalbna. Nirringrazzja lil-Charles Saliva, lil-Mario Zerafa, lil-Mario Colero tal-li ilqgħu l-istadina tagħna The People of Malta. Nselli għal dawk kollha li qegħdin isegwu propju din l-intervista li għamilna llum, sa ma nerġgħu niltaqgħu ma nitkellmu ma' tislijiet. Grazzi. Grazzi. Grazzi.